Diversi passiġġiera għadhom jilmentaw fuq it-trasport pubbliku ġdid, ewlenin fosthom dwar id-dewmien esaġeratu nuqqas ta' rotot diretti. Anke x-xufiera ta' coaches privati li qed jintużaw bħala karozzi tal-linji mal-arriva ilmentaw magħna dwar il-kundizzjonijiet inaċċettabbli li qed ikollhom jaħdmu fihom. Fl-isfond ta' din is-sitwazzjoni fil-Belt, il-Partit Laburista indirizza konferenza tal-aħbarijiet fejn ta' ir-reazzjonijiet tiegħu dwar ir-riforma tat-trasport pubbliku. Joe Sammut kellim ewlieni għat-trasport għalli hu aċċettabbli li jkun hemm problemi f'sistema ġdida, imma li qed jaffaċċjaw in-nies bit-trasport pubbliku huma problemi strutturali. Xhieda ta' falliment ieħor tal-Gvern immexxi minn Lawrence Gonzi. Ma nistgħux aħna neżimu r-responsabilità sew fuq il-Ministru, sew fuq il-Gvern infissu u mill-Ministru Sordelija billi nwaħħlu fuq ix-xufiera. Dan mhuwiex aċċettabbli, ir-responsabilità fl-aħħar mill-aħħar taqa' fuq Trasport Malta b'mod dirett il-Ministru li qiegħed responsabbli biex jimmonitorja dawn l-affarijiet kollha. Il-problemi fis-sistema tat-trasport pubbliku qed jagħtu riklam ħażin lil pajjiżna mat-turisti. Qed iwasslu biex ħaddiema jaslu tard fuq il-postijiet tax-xogħol u pazjenti jitilfu l-appuntamenti tagħhom fil-Mater Dei. Stefan Bontempo kelliem ewlieni għall-Gvern Lokali qal li Transport Malta kissret il-liġi meta ma kkonsultax mal-Kunsilli Lokali qabel implementat ir-riforma fit-trasport pubbliku. Tat-Trasport Malta kissret il-liġi għax ma kkonsultax il-Kunsilli Lokali kif suppost. Bontempo semma każijiet ta' kemm in-nies qed iqattaw ħin iduru fil-karozzi tal-linja qabel jaslu fid-destinazzjoni tagħhom. Temm jgħid li d-dikjarazzjoni ta' Manuel Delija li għandha ssir reviżjoni immedjata tar-rotot hija ammissjoni ċara ta' falliment.